ma niftakarx, insejt u ma nafx. Dawn kienu tliet kelmiet li karatterizzaw ix-xhieda ta' Bernard Patch waqt il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi waqt smih ieħor b'rabta ma' l-iskandlu taż-żejt. Għalfej għandi ngħidlek xi ħaġa li ma niftakarx. Ma tiftakarx. Ma niskludijiex, ma niftakarx, ma nafx. Ma niftakarx dettali, Ministru. Konna nitkellmu diversi affarijiet, però ma niftakarx dettall. X'kien jgħid li eżatt? Bernard Patch kien jaħdem fis-segretarjat tal-eks ministru Austin Gatt bejn is-sena 2004 u s-sena 2013. Fil-ħamrun jgħidulek li meta tkellem il-Patch ta' sdikieku kellimt lill-Ministru nnifsu. Waqt ix-xhieda Patch ikkonferma li xogħlu kien jiffoka fuq kostitwenza b'mod speċjali fuq il-ħamrun. Patch stqar li peress li hu kien persuna attiva fil-ħamrun, minn età żgħira kienet ħaġa naturali li jkun jaf lill-familja ta' George Farrugia, għalkemm qal li l-iktar familjari għalih kien Ray Farrugia, hu George Farrugia. Fil-fatt ismih iffoka fuq laqa ma' Ray Farrugia li saret wara li faqa l-iskandlu taż-żejt. Laqa li għalija daħal ukoll deputat nazzjonalista Claudio Grech. Iżda meta mistoqsi dwar xi tkellmu, Bernard Patch ma tax dettalji. Żgur li tkellimna fuq is-suġġett ta' dak il-ħin, ta' dak iż-żmien li kien proprju daw l-aħbarijiet li kienu ħarġin fil-medja. Mhux hix. Però still id-dettall ma niftakarx eżatt x'inhu. Ma niftakarx ċettu dak in-nar. Imma serjet. Dettall ta' tliet snin. Dettall. Storja bħal dik, lejliet l-elezzjoni. Sur Patch, hawnhekk qiegħed bil-ġurament. Iva, naf bil-ġurament. U qed ngħid il-verità. Bernard Patch ma weġibx lanqas dwar x'kienet ir-raġuni li Claudio Grech attenda għal din il-laqgħa. Qal li l-Grech dak iż-żmien kandidat rid jintroduċih mal-familja Farrugia u nserta semma fil-laqgħa u għalhekk ċemplulu. Jekk ngħidlek l-Onorevoli Grech mhux veru kien x'imkien ieħor imma qatt jissena fil-karozza, xi tgħidli? Ngħid ċempillu. U fejn kien meta ċempillu? Ma nafx. Ma tafx. Jekk kien fil-karozza, jistenna barra. Ma nafx fejn kien, ċempiltlu u. U kemm dam biex ġi? Ma niftakarx eżatt il-ħin. Ikdom x'tista'. Ejja, ma tifhem. Mhix minuti, jew minuti. Minuti, jiġifieri għax kien il-ħamru stess allura. Ma ġax imkien fil-viċin kien. Il-Ministru saqsa l-ix-xhieda jekk hu kienx mar hemm biex iħeġġeġ lill-familja Farrugia joħorġu stqarrija li tajt li l-Ministru Austin Gatt m'għandux x'jaqsam mal-każ. Iżda għal dan huwa wieġeb li ma jeskludi xejn. U sar diskors fuq illi il-familja Farrugia toħroġ stqarrija biex tiddistanzja ruha? Dad-dettall ma niftakrux. Ma tkellimtux fuq il-bżonn li toħroġ stqarrija? Nerġa' ngħidlek Ministru, dettall ta' dak li ntqal, bl-iktar mod onestet ngħidlek. Ma nemmnekx skużani. Li ma tiftakarx xett Ray Farrugia flaqa bħaldi wara l-ħaġet skandlu bħal dan. Teskludix, ma niskludi xejn x'għadna għax ma niftakarx. War iktar minn sija biex xhud jirrepeti l-istess ħaġa il-Kumitat intemm. Hemm jitħabbar li x-xhud li jmiss se jkun l-eks deputat nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando.